F'diskors karatterizzat minn appelli għall-ugwaljanza u messaġġ kontra n-narrattiva tal-lemin estrem, il-President ta' Repubblika Miriam Spiteri de Bono għamlet appell mqanqal biex kulħadd jitħalla jkun persuna sħiħa, inkluż persuni trans. Faħret riformi li poġġew lil Malta fuq net fi drittijiet LGBTIQ għal dawn l-aħħar snin. Ktonċar appellat favur għajnuna għal persuni trans biex ma nħalluhomx jgħixu ħajjithom b'din il-kundanna. Hawnhekk nixtieq imma nagħmel parentesi żgħira, strettament appell biex nażaminaw is-sitwazzjoni ta' tbatija psikoloġika u emozzjonali li jsofru partikolarment żgħażagħ li jħossuhom priġunieri f'ġildhom stess u jixtiequ li jkunu mejjuna jirrikorru għal interventi ta' kirurġija ta' affermazzjoni tal-ġeneru u kura oħra konnessa. Nappella, ejjew ngħinuhom. Enfasizzat ukoll l-importanza li tkun miġġielda n-narrattiva tal-lemin estrem. F'ċerta pajjiżi jidher li l-ispazju tas-soċjetà ċivili qiegħed jiċkien. Jew addirittura għandek soċjetà ċivili li qiegħda tersaq lejn il-lemin estrem. Attakki li jeddu l-ordni internazzjonali li nkisbet b'tant sforzi u kawtela wara ż-żewġ gwerer. Tnawwir tal-fiduċja li għandu jkun hemm bejn in-nazzjonijiet. Il-President kelmet dwar ix-xogħol u qalet li llum maċċawn il-fenomenu ta' ċittadini iħabtu l-bieb tal-politiċi biex ikollhom ix-xogħol jew jeżiljaw ruħhom għax ix-xogħol ma kinux isibuh f'pajjiżna. Appellat biex inkunu viġilanti biex inżommu ekwilibrju fis-soċjetà u ma jinħolqux klassijiet ġodda fejn min kollu żejjed u min ikun bin-nieqes. Tkellmet dwar il-ħtieġa ta' analiżi u azzjoni dwar it-tibdil soċjali, qalet li rridu nkomplu nindirizzaw l-isfidi fosthom dawk infrastrutturali u ta' servizzi li qed jinħassu wkoll minħabba iż-żieda fil-popolazzjoni. F'diversi istanzi għamlet referenza għal riformi fil-qasam tal-ġustizzja u awgurat li s-sena d-dieħla jkun hemm qbil dwar il-ħatra tal-prim imħallef. Aċċennata l-ħatra ta' kummissarju għall-standards tal-ġudikatura li qalet li hija kariga li se ssaħħaħ id-dinjità u l-korrettezza. Fakret kif f'sena il-Parlament approva 44 qatt li minnhom 37 għaddew biqbil u 7 oħra għaddew b'votazzjoni. Semmet ukoll id-dritt tal-proprjetà u fakret li mhux biss ingħata kumpens lis-sidien iżda ingħataw għajnuniet lil ħafna pensjonanti biex ma jgħaddux minn dak li sejħet bħala inkubu li kienu qed jiffaċċjaw fl-aħħar ta' ħajjithom bil-biża li spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Qalet li l-akkomodazzjoni diċenti huwa dritt. Innotat li diġà saret analiżi biex ikunu stabbiliti r-raġunijiet li waslu għal sitwazzjonijiet ta' nies bla saqaf. Qalet li hemm bżonn ta' analiżi profonda biex nilqgħu minn qabel għal sitwazzjonijiet li nsabu fiha Maltin u anke barranin. Selmet lill-Knisja li flimkien mal-Istat waqfu l-fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli biex ikunu indirizzati diffikultajiet għal housing deċenti. Il-President faħret miżuri mħabbra mill-Gvern biex itaffu l-effetti psikoloġiċi u emozzjonali ta' trawmi bħal miscarriage leave u l-bereavement leave. Qalet li dawn huma biss ftit minn diversi miżuri magħmula biex joffru appoġġ psikoloġiku u prattika f'perjodu ta' niket. Ir-referi tax-xogħol li sartu l-Istitut ta' Malta fil-Presida tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa. Qalet li din ħabtet f'perjodu ta' sfidi internazzjonali inkwetanti fosthom bitkomplija tal-aggressjoni Russa fl-Ukrajna u awtoritarjaniżmu li qed jerfa' rasu. Tkellmet ukoll dwar il-paċi fil-Mediterran u fakret li kienet bl-insistenza ta' Malta li daħlet fl-att finali ta' Helsinki. Semmiet li issa fuq suġġeriment tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Kummissjoni Ewropea għandha kummissarju apposta għal-Mediterran u għalhekk qalet li jeħtieġ li nibqgħu nistinkaw biex l-aġenda tal-Mediterran tkun parti u tingħata widen fl-aġenda Ewropea. Il-President Miriam Spiteri de Bono temmet tgħid li tixtieq tara pajjiż fejn kull Malti, Awċi u barrani residenti f'pajjiżna jħoss li jgawdi ħarsin sħiħ tal-identità, il-kultura u l-aspirazzjonijiet tiegħu.